inselmilkom u grazzi tal-li naqatu miegħi flimkien mat-tim ta' Qribna kif nagħmlu dejjem aħna nanalizzaw dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum ser inkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti sabiex nanalizzaw u nħolqu wkoll diskussjoni dwar dak li għadu kemm inqala ftit tal-jiem ilu ġewwa l-lokalità tal-Gargur. Stajtu segwu fuq il-mezzi soċjali u anke fuq l-aħbarijiet u televiżjoni tagħkom dak li nqala f'din l-istess lokalità. Aħna wkoll iddedikajna programm sabiex nitkellmu dwar x'inqala f'din l-istess lokalità iżda issa għandna aktar żviluppi ġodda. Aħna kif nagħmlu dejjem se nkunu qegħdin nurukom il-filmati ħalli intom stess kunu tistgħu taraw kif il-filmati stess jitkellmu waħedhom. Tajjeb nirrimarka li n-narrattiva jew inkella anke il-messaġġ li adotta l-Partit Nazzjonalista li għażel li niżel in-nies ġewwa din l-istess lokalità sabiex juri li b'xi mod jew ieħor il-Partit Laburista jisu bħalli kieku ħoloq xi kolb ta' stat jew inkella għażel li jaħtaf fil-Kunsill Lokali tal-Gargur iżda ma ġara xejn minn dan. Xejn li wieħed jirrimarka u dan aħna minn ċar ukoll li f'din l-istess lokalità tal-Gargur l-eks Sindku Nazzjonalista ġifieri Helen Gawci ma ġiex sfiduċjata minħabba l-Kunsilliera Laburisti biss. Iżda rrid nirrimarka u nenfasizza li kien hemm kunsilliera li kienet tifforma parti mill-Grupp Nazzjonalista ġewwa din l-istess lokalità li minħabba nuqqas ta' trasparenza, minħabba dubji li kienu qegħdin jitqajmu, minħabba nuqqas ta' amministrazzjoni din l-istess kunsilliera, qed nirreferi għal Franceska Attard, għażlet li ma tibqax tifforma parti mill-Partit Nazzjonalista ġewwa din l-istess lokalità. U l-lum il-ġurnata Franceska hija indipendenti. Il-mistoqsijiet li kienet qed tqajjem kienu tqajmuhom ukoll il-kunsilliera Laburisti li għażlu li jisfiduċjaw lill-SS Helen Gawci u issanna sindku ġdid. Qed nirreferi għal Mara Jameli. Il-mistoqsijiet li bdew jitqajmu fuqhom kulħadd kienu din nuqqas ta' amministrazzjoni, inkella nuqqas ta' tmexxija tajba jew inkella nuqqas ta' kontabilità x'kienu eżatt. Inserta li din il-ġimgħa kellna telefonata li seħħet bejn organizzatur li tella avveniment ġewwa l-lokalità tal-Gargur, avveniment ta' boxing, u telefonata ħadet ukoll posta ġewwa radio ġewwa dan l-istess stazzjon fejn hu flimkien mal-preżentatur beda jispjega mhux dak li sema mhix storja avventata, dak li esperjenza hu stess. Jiġifieri li minħabba l-event li tella, minħabba din l-organizzazzjoni li għażel li tella għadu ma tħallas tas-servizz tiegħu, tax-xogħol tiegħu. Total ta' 23,000 euro. Intom ser issegwu anka bil-filmati li għandna lesti għalikom din l-istess telefonata. Tisimgħu mant l-organizzatur x'qiegħed jispjega hu minn xi xadda u kif għadu ma rċevix il-ħlas tiegħu. Mhux tal-li hekk tal-li qalulu wkoll li jekk imur biex jaffronta lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek għaliex Bernard għażel li jniżżel in-nies fit-toroq ġewwa l-Gargur sabiex jgħid li l-Partit Laburista b'xi mod jew ieħor ħataf f'din il-lokalità tal-Gargur b'mod indemokratiku. U intom ser tkunu qegħdin tisimgħu wkoll kif dan l-istess organizzatur jgħidu stess kif Helen Gawci assumit responsabilità ta' din l-avveniment. Tant kemm hu hekk li ser taraw permezz ta' intervista fuq il-podcast li kellha l-istess Helen ma' Ricky Caruana fejn Helen stess tammetti li din ser terfaħħa biss responsabilità tagħha biss. Ġifieri mhix qed tagħmilha parti mill-Kunsill Lokali kollha kemm hu, iżda qed tgħid istess li l-avveniment, il-ħlas li għandu jsir permezz dan l-avveniment ser tkun qiegħda terfa' responsabilità tiegħu. Ġifieri għamlet wiċċha għal din l-istess attività illi għadu ma tħallassa li għal dan l-istess organizzatur. Fl-aħħar mhux inqas imbagħad fil-filmati li se tkunu qegħdin taraw, ser taraw li l-istess organizzatur imur jaffronta lil Bernard Grek lil kap tal-Oppożizzjoni wara t-tmiem ta' din l-istess attività ġewwa il-Gargur ser jgħidlu u stess isma' oqgħod attent bin-nies li għandek imdawrin miegħek għaliex jiena tajt servizz lil lokalità tal-Gargur lil Helen Gawci li dan l-istess kunsill u għadni ma tħallasx. Ser taraw ukoll lil kap tal-Oppożizzjoni lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek jgħidlu all right xbin u iżjed minn hekk ukoll jgħidlu li jekk trid jekk tħoss li kien hemm xi forma ta' teddida għamel rapport. Żgur mhux forsi li ma taħlebda assigurazzjoni li se jkun qiegħed jara se jagħmel biex dan l-istess organizzatur jitħallas għas-servizzi tiegħu. Minn ħadd jgħidha kollox provajt tikom spjegazzjoni ta' dak li se tkunu qegħdin taraw bajnejkom stess il-filmati jitkellmu waħedhom insegwu flimkien. Edwin jiena huwa dak il-bniedem li għamilt l-event tal-boxing fil-Gargur biex niftehmu. Sewwa. Il-promoter. Għax qed nisma' ħafna affarijiet fuq radios u ħafna affarijiet fuq il-podcastings. Aħna l-laqat li kellna kienu kollha fil-Kunsill Lokali. Sewwa. Kienu kollha ma' Helen Gawci diretti. L-event saret u l-flus baqgħu ma ġewx. Ġifieri issa għaddiet iktar minn sena u aħna għadna nistennew il-flus. Saħansitra l-bieraħ kelli laqa suppost privata ma' Helen. Jiena mortu Helen baqgħet ma ġietx. Ġifieri jiena mit-6 sa 7 nistennija. Ġifieri inti kellek laqa magħha l-bieraħ personali suppost biex titrexxew l-affarijiet u baqgħet ma ġietx. Baqgħet ma ġietx. Iva. Ġifieri din laqa li qed jgħidu li ħassiraw il-protesta li se jagħmlu għada lejla.
ħaniprofa nagħmel mezz u mmur forsi nixxiel nkellem il-Bernard Grek ħanispjegalu x'nies għandu madwaru da. U għandi nifhem illi laqgħet miegħi fuq il-linja għandi nifhem illi daw kont miftijem kompletament kollox magħha, ġifieri ma daħal imkien naħseb kunsilli oħrajn u xekket nifhem tajjeb. Le, għandi l-korrespondenza mill-email tal-kunsill. Qed tifhem jiġifieri li di qed taċċetta li tagħmel l-event b'dak l-ammont ta' flus. U qatt ma kien hemm jiġifieri xi tip ta' ftehim li l-flus ħajjittieħdu sena wara jew ħajjittieħdu sentej wara jew qed mhux se jittieħdu qatt. Jiġifieri aħna l-ftehim kien li kellna dak l-ammont ta' flus kemm kien ġej jiswa ovvjament ġiet talbet stima qabel. U l-istima ġiet aċċettata, l-attività saret u aħna bqajna. Jekk ma jimpurtax ħansaqsik l-aħħar mistoqsija, qed tgħidlek għalfejn ma tix tħallas dawn il-flus jew. Le, l-iskużi dejjem kienu li kellha tiġbor xi flus minn sponsorships u dawn il-flus baqgħu ma nġabrux, imma fl-aħħar mill-aħħar mhux problema tiegħi. Nadik tħalt responsabbli jien għalija, mhuwiex il-Kunsill. Jien tħalt responsabbli għalija. Il-Kunsill laqgħet ħareġ 1 cent u qassa joħroġ 1 cent. Il-xogħol tal-Kunsill hawnhekk qed jgħaddi nħossu ta' 15,000 Ma qed tifħallas, le mhux qed xejn ma jitħallas. Kull filmati jitkellmu waħedhom minn ħadiem ma baqa li xejn iżjed xi nżid dejjem infakkarkom illi jekk tliftu xi programmi u ieħor tistgħu tieħdlu fuq il-paġna ta' Facebook tagħna qribna u hemmhekk issibu dawn l-istess filmati li nkunu qegħdin inħejju għalikom minn jum għal jum sabiex bħal dejjem inżommukom aġġornati dejjem konċiżi u diretti f'dan il-programm qribna. Għalissa, Sinjuri, grazzi mill-ġdid tal-li kontu magħna u nsellmilkom.